azzjoni ta' proposti. Ja elezzjoni bbażata fuq prinċipju mhux fuq proposti. Dan u dak li qed jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Iżda xi prinċipju huma? Biżbiss f'temp ta' sentejn seħħew tliet skandli kbar ta' natura finanzjarja. Ġifieri numlu bla preċedent ta' skandli ta' natura finanzjarja li jeżżew il-Partit Nazzjonalista. Jekk Simon Busuttil jamministra lilu nnifsu fejn jidħlu finanzi b'dan il-mod fraudulenti, allura x'est jagħmel mill-pajjiż? L-ewwel skema ta' finanzjament dubjuża li nkixef dwarha l-Partit Nazzjonalista kienet l-iskema ċedoli. Skema ta' self-sigriet imnedija f'April 2016 li permezz tagħha persuni anonimi qed jintalbu jiselfu minn tal-inqas 10,000 euro lill-Partit Nazzjonalista. Barranġament li jiqpa biss bejn il-Partit Nazzjonalista u min jislef il-flus. Din l-iskema tnediet wara li l-Parlament approva l-liġi tal-finanzjament tal-partiti u d-donazzjonijiet ta' aktar minn 7,000 euro ma baqgħux permessi li jkunu anonimi. Il-moħħ wara din l-iskema hija Anne Fenech, magħżula mill-kap tal-Oppożizzjoni biex tkun President tal-Kumitat Eżekuttiv. U aħna għamilniha din? Għamilniha għaliex nafu li hija sistema serjissima. Bħala parti minn din l-iskema kien hemm manka dejn li nbidel f'ċedoli. Permezz ta' Anne Fenech u Alex Perici Kalaxxone, il-partit bat għal nies li l-Partit Nazzjonalista għandu jagħtihom eluf kbar ta' euro. Lil dawn talbuhom biex dak id-dejn jew parti minnu jibdluh f'ċedola fejn jitħallsu tiegħu fuq medda ta' snin b'imax ta' 4%. Kull 10,000 tinbidel f'ċedola. Però garanziji m'hemmx. Min jissellef se jkun garantit? Hija lon, hija lon b'interessi ta' 4%. Fil-ħajja xejn mhu garantit. Fil-ħajja xejn mhu garantit. Kien hemm numru ta' kumpaniji li aċċettaw dan it-tip ta' arranġament bilan li jibdew jieħdu xi ħaġa minn dak li ilhom biex jieħdu is-snin. Fid-dawn li din l-iskema hija mdawra bis-sigreti, it-tarif ta' kemm hemm minnu self ġdid u ieħor dejn li nbidel f'ċedoli mhux magħruf. Sigret ukoll minn qed jagħti dawn iċ-ċedoli. Dr. Busuttil, se tippubblika l-ismijiet ta' minn selfek f'ċedoli. Bonġour. Tippubblika l-ismijiet, Dr. Busuttil. Seżomhom moħbija. Għajdinna kemm hemm kumpaniji u nies li salfu kull. Fl-istess ħin li l-Partit Nazzjonalista nieda l-iskema ċedoli biex jissellef il-flus u jibdel f'ċedoli dejn li diġà jeżisti, l-uffiċjali tiegħu qed jieqgħu ma jridux jgħidu kemm għandu dejn il-partit. Veru pereżempju li għandkom 20 miljun dejn. 20 miljun jiġifieri ma. Kemm għandna dejn mhux affarik. Kemm għandna dejn mhux affarik. Skandlu massiċċ ieħor huwa wieħed li permezz tiegħu negozjanti kienu qed iħallsu pagi tal-ogħla uffiċjali fi ħdan il-Partit Nazzjonalista biksur tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Bħala parti minn din l-iskema li nżammet sigrieta sakemm inkixfet minn negozjanti, il-Partit Nazzjonalista ħa xejn inqas minn 600,000 euro. Meta nkixef dwar din l-iskema wkoll, Simon Busuttil kien qal li se jagħti l-flus lura maħmuġin. Jiena ngħidlu jekk il-flus tridhom lura, ħudhom lura għax aħna flus maħmuġin ma rridux. Ma rridux. Iżda mbagħad iddeċida li jżommhom fuq kollox kienu nnifsu li ħoloq din l-iskema. Silvio De Bono settihom lura l-flusu. Ħanajlek, jina f-reazzjoni. Il-ħat ekket. Yes, f-reazzjoni. This is dirty money, flus maħmuġa, użed dak l-klim. Jek tara eżattament. Jek għas ħudom l-ura. Yes, jek tara xat eżattament jena u li għattu frabja kbira, għalix kont irrabja kbir ħafna illi rċevej dak l-SMS jena għat jek dawn u ma flus maħmuġin ma rridomx. Pero meta tkellimna internament u reflettejna iżjed, għadna għaliex aħna għandna nagħtu lura xi ħaġa li hija kompletament illegali. Lura xi ħaġa li hija kompletament illegali. Biex jiddefendi l-pożizzjoni tiegħu il-Partit Nazzjonalista qal li din hija parti minn ftehim kummerċjali. Iżda dan ma kienx il-każ għax kienu qed joħorġu voices folots fuq Sky Gourmet u Medical Healthcare Services.
Zewċ konsorzi li bżon riklami mandomx, għax wahda rebħet il-kontrat tal-ikel fuq l-ajruplani u l-oħra fl-isptarijiet. Il-Partit Nazjonalista ma jistax iwiġġa bħal dan. Jiena ma niddiskutix il-klijenti ma naħsibx. Jiena li ma nitkellimx fi media communications għax hija kumpanija kummerċjali u allura ma nistax nitkellem fuq dak il-klijenti u x-klijent ieħor. Fuq kollox kienet il-kumpanija DB Group li qalet ċaru tont fi stqarrija li ma ħadet l-ebda servizz kummerċjali għall-lotjiet tagħha. Mhux talli hekk talli DB qalu li wara li Simon Busuttil sar kap tal-Partit Nazzjonalista, il-grupp kien qed iħallas is-salarji tas-Segretarju Ġenerali Rosette Tejk u l-kap eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Brian St. John. Il-kap eżekuttiv ta' DB għalli mhux minnu li s-sena l-oħra DB Group ħallas li l-kumpanija tal-PN Media Link is-somma ta' 70,800 euro għal xi servizz kummerċjali. Fi kliemu, l-insinwazzjoni li l-ammonti li għaddejna li l-Partit Nazzjonalista ħadna lura l-valur tagħhom f'riklami għal grupp tagħna hija gidba totali. Id-DB Group saħansitra sfida lil minnu konċernat fil-PN biex jgħid li ma servizzi kummerċjali aħna, jiġifieri DB Group, ħadna mingħand Media Link fl-2016 u kif dawn iwaslu għal 70,800 euro. Minkejja din l-isfida mill-kumpanija li suppost għandha relazzjoni kummerċjali mal-Media Link, Simon Busuttil baqa jirrifjuta li jippubblika dawn l-invoices folot u prova tax servizzi kummerċjali ingħataw lura. Qed jgħidu pereżempju li għandkom tippubblikaw dawn l-invoices, intom qed tgħidu li tajtuhom riklami. Aħna l-ebda problema biex jippubblikom DB Group għax aħna l-kuntratti kummerċjali li jkun hemm nirrispettawhom. U riklami fejn ħarġu, Dr. Busuttil? Ir-riklami nistgħu nkunu nafu. Nistgħu nkunu nafu fejn marru l-riklami. Fuq paċenzja, u ġibtek. Fuq paċenzja, inżommu naqra livell ta' ċiviltà. Qed inżomma, però nixtieq nkun naf dar-riklami fejn marru. Għax qed taħrab Dr. Busuttil skomdu fuqha. U ġibtek diġà. Fost l-iktar skandli riċenti li jeżżeż il-Partit Nazzjonalista hemm dak b'rabta mal-membri Ewroparlamentari li jirrappreżentawh. Il-partit bil-barka ta' Simon Busuttil qed jifroda din id-darba lil-ogħla istituzzjonijiet Ewropej. Il-membri parlamentari Ewropej qegħdin jużaw spazji fid-dar ċentrali u jħallsu għalihom minn flus li l-Parlament Ewropew għaddilhom għal-għanijiet oħra. Qed jużaw parti mill-4,299 euro li għandhom fix-xahar biex suppost jamministraw uffiċċju fil-kostitwenza. B'hekk il-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil qed idaħħal kemm xa tajba. Dan qed isir bi frodi bla preċedent minn Partit Politiku Malti. Telefonati li għamel One News jikkonfermaw dan. Hello, bonġu, nixtieq nagħmel appuntament ma' xi ħadd mill-MPs jekk jogħġbok. Grazzi. Hello, dar ċentrali. Hello, bonġu, nixtieq nagħmel appuntament ma' xi ħadd mill-MPs jekk jogħġbok. Jew David Kaza, jew Roberta, jew Teris. Ma' Teris? Ma' xi ħadd minnhom. Ħanamlek ma' dan, ta' ma' Kevin Messi. Indak taħħa. Jow, ma xaħat minno, jow Roberta, jow David Kaza, naraw naqra. Fimni, dawkat ma uħat minno, ma ta' Teresa u xaħat. Mela ħan nitkellem maħħa fil-kaz, daw nistaw namlu l-appuntament maħħom fl-uffiċċju d-dar ċentrali. Iva, mela. Orrajt, ħan kellmu mela. Ħan kellem il-Kevin Mitzi, ħan għamlek mija. Grazzi. Hello, bonġu. Hello, bonġu, nixtieq nagħmel appuntament. Għaluli ma' MP Teris Komodini Kakija. Iva, tajja, ċempel. Hello, dar ċentrali. Hello, nixtieq nagħmel appuntament ma' Sur David Kaza, please. David Kaza, naraw xaħat. Jiena tajja, ċempel, temmek jew għandu xi uffiċċju ieħor. Le, dan hawn x'ismu hawn id-dar ċentrali għandu extensions imma ħareġ hawn x'ismu Andrea. Alright. Għax jiena qaluli li Andrea mipoġġi tibb il-Malti. Eh?
Andrej Poggia mi ġifiri. All right. Okay. U Roberta u koll għandu uffiċċju hemmhekk jew dik. Roberta għandha n-nies tagħha hawnhekk ukoll u Teris ukoll. Fimtek. Jiena il-David saqt inkella mhux bil-Marti nafu ftit. Mela ħa nċempel il-dan. Okay. Partiti politiċi ma jistgħux jagħmlu dan fondi tal-Parlament Ewropew u meta nqabdet tiġri minn membri parlamentari Ewropej f'pajjiżi oħra ittieħdu passi drastiċi. Sansitra kienet involuta l-pulizija u ħarġet il-kundanna ta' istituzzjonijiet internazzjonali fosthom Transparency International. Bħala parti mill-iskema mħadma bl-approvazzjoni ta' Simon Busuttil, David Kaza, Therese Comodini Kakija u Roberta Metzola m'għandhomx uffiċini fil-lokalitajiet, iżda huma konċentrati għal kollox fid-dar ċentrali. B'hekk il-ħadiema tagħhom f'Malta jirrapportaw għax-xogħol f'tal-pjetà. Bħala parti mill-iskema mħadma, l-Partit Nazzjonalista jdaħħal eluf kbar ta' fondi Ewropej kull sena li juża għal skopijiet speċifiċi. Fondi għal dawn l-uffiċini qed jittieħdu minn dawk li jissejħu General Expenditure Allowance. Flus sostanzjali maħsuba li membri parlamentari Ewropej għandhom jużaw biex imexxu uffiċċju bħal kirjiet, kontijiet tad-dawl u stationery fost oħrajn. Regoli tal-Parlament Ewropew dwar il-General Expenditure Allowance jgħidu b'mod ċar li japplikaw artiklu 87 li jirregolaw il-partiti politiċi. Fikliem Transparency International. Huwa kompletament kontra regoli għal membri Ewroparlamentari jużaw allowances Ewropej għal skopijiet politiċi domestiċi u partiġjani. Każ bħal dan għandu jkun riferut lill-OLAF. Sosna dan Nick Ayossa, uffiċjal għal politika ta' Transparency International. If there are relevant allegations for the misuse of these funds, then it should be referred to the competent authority. In this case, because the Parliament has negligently failed to control these allowances, that competent authority would be the EU's anti-fraud body, OLAF. Jekk dan mhux biżejjed sas-sena li għaddiet, strateġist ewlieni ta' Simon Busuttil tħallas salarju li ħareġ mill-uffiċċju ta' Therese Comodini Kakija. John Zammit huwa strateġist ewlieni ta' Simon Busuttil. Jiktiblu d-diskorsi l-editorjali kattivi fuq il-medja tal-partit u jżomm kuntatt ma' Daphne Caruana Galizia. Zammit tħallas minn fondi Ewropej fil-waqt li ħadem għal Partit Nazzjonalista. Barra minn hekk regoli tal-Parlament Ewropew jgħidu wkoll li l-membri parlamentari Ewropej ma jistgħux iħadmu magħhom persuni li jiġu minnhom. Iżda meta wieħed iħares lejn il-lista tal-impjegati li tħaddem magħha Roberta Metzola issib l-isem ta' Matthew Tabone imniżżel bħala assistent akkreditat. Tabone huwa r-raġel ta' oħt l-istess Metzola u b'hekk il-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista qed tikser ir-regoli Ewropej. Dan meta Busuttil stess qed jgħid li wieda elettorali tiegħu ili ma jitħallewx jaħdmu qraba ta' persuni politiċi fi gvern ġdid immexxi minnu. Ma jitħallewx aktar jimpjegaw magħhom fis-segretarjat tal-Ministeru tagħhom jew fis-segretarjat ta' Ministeru ieħor tal-Gvern jew f'bordijiet pubbliċi membru tal-familja tagħhom illi huwa viċin tagħhom. Din hija sitwazzjoni ta' inċest kbir. Mhux sorprendenti li Simon Busuttil ma rridx iwieġeb meta mistoqsi għandux nisu stess li qed jagħmlu dak li qed isejjaħlu inċest. L-ewwel mistoqsija ma ġibtilix Dr. Busuttil teskludi li hemm persuni fil-Partit Nazzjonalista li ħadmu nies minn tal-familja tagħhom. Kellimt fuq il-kwistjoni tal-MFSA u tal-AG. Dr. Busuttil, l-ewwel mistoqsija. Tliet skemi li żgur ħadd ma jista' jsejħilhom dnub tal-abbatini. Skemi li jinvolvu mijiet ta' eluf ta' euro illi dwarhom Simon Busuttil mhux qed joffri spjegazzjoni u mhux qed juri l-intenzjoni li jissottometti ruħu għall-investigazzjoni. Jista' pereżempju jmur quddiem l-OLAF u jkun qed isegwi s-suġġeriment ta' Transparency International. Jista' wkoll jippubblika l-ismijiet ta' min qed iselfu l-flus. Li żgur u li qabel Simon Busuttil jieħu dawn il-passi se tkun diffiċli immens l-elettorat jemmen illi Simon Busuttil jinsab minn fuq fejn jidħlu il-prinċipji.